Tama ma tmur qatt. Sakemm ma tarax bajnejk li tellaw imqarx anke biċċa mill-fdalijiet tiegħu. Hemmhekk forsi mbagħad talaq iċ-chapter mhux tagħlqu fis-sens tinsa, imma tajt hija ta'. Kienu l-10 ta' Ottubru tal-2005, Brian Rosso ta' 48 sena minn Whitline allegatament jinqatel. Iżda sal-lum kważi 6 snin wara il-katavru tiegħu baqa' qatt ma nstab. In-nuqqas ta' sejbien tal-katavru tkitt immens l-qraba tiegħu. Għalina tfisser weġa kbira, void kbir, dejjem tgħix bit-tama li forsi dak li smajt li intqal huwa ħolma u li xi darba qatt terġa' tara ħġie. Brian Rosso daħal għax-xogħol fis-7:10 fiċ-ċentru tal-akwakultura fit-torri ta' San Luċjan. 20 minuta wara huwa ħareġ mit-torri flimkien ma' persuna oħra rikbu fil-van tiegħu u telqu minn fuq il-post. Brian Rosso normalment jispiċċa mix-xogħol fl-4 ta' wara nofsinhar iżda dakinhar huwa ma tfaċċax id-dar wara dak il-ħin. Fil-għaxija il-qraba tiegħu jibdew jfittxuh u anke marru l-asta tal-Pulizija ta' Ħażabbar jirrapportaw lejbin tiegħu. Kif tara li għadda ċertu ħin sebaħ filgħodu u Brian għadu ma derx, u mbagħad tibda taħseb ħażin. Ir-raġuni għax tant kien bniedem eżatt, tant kien bniedem fit f'persuntu f'kollox li kien impossibbli li ma jagħmilx kuntatt, li ma jmurx id-dar. U mbagħad tibda tgħid bil-forġ ġrallu xi ħaġa. Mill-investigazzjonijiet li jagħmlu l-Pulizija rriżulta li Rosso allegatament inqatel f'garaxx f'Birżebbuġa b'Tirta Center. Min qatlu irmew il-katavru l barra mill-port ta' Marsa Xlok, post li huwa fond sa aktar minn 90 metru. Dan għamela diffiċli ħafna għall-addasa sabiex isibu l-katavru. Aħna dik ix-xewqa l-kbira tagħna li xi darba jinstabu mqar il-fdalijiet tiegħu biex intuħ funeral xira l-aħħar tislima u li għalmenu tajt wasal żmienu, wasal l-anniversarju tal-mewt tiegħu. Tajt mortem hemm qabar, tajt talba. Fit-23 ta' Ottubru tal-2005 l-Pulizija akkużaw żewġ persuni, Malti ta' 38 sena minn Marsa Xlok u Taljan ta' 32 sena residenti f'Birżebbuġa biqtil ta' Brian Rosso.